L-10 vittmi ta' abbużi sessuali li kienu seħħew f'dar San Giuseppe Santa Venera u fil-Marfa fil-bidu ta' snin 90 ippreżentaw talba għal kumpensa d-danni li sofrew fil-personalità tagħhom u għall-esperjenzi negattivi li ġew esponuti lilhom. Permezz ta' rikors ippreżentat fil-primawla tal-Qorti Ċivili, Lorenz Gregg, Joseph Magro, Leonard Camilleri, David Cassar, Noel Dimek, Angelo Spiteri, Raymond Azzopardi, Charles Falzon, Philip Gauci u Joseph Manjon qed iżommu fost l-oħrajn responsabbli għad-danni li sofrew lil żewġ ex-assassin Godwin Sherry u Carmelo Police. Huma qed iżommu wkoll responsabbli għad-danni li sofrew lis-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl, l-Arċidjoċesi ta' Malta, d-Direttur Ġenerali fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru, id-Direttur Ġenerali fl-Uffiċċju tal-Ministru tal-Edukazzjoni u x-Xogħol u d-Direttur Ġenerali fil-Ministeru għall-Familja u Affarijiet Soċjali li fi żmien li seħħ l-abbuż dawn kienu taħt ir-responsabilità tagħhom. Il-vittmi qed isostnu li l-abbużi sesswali ħallew effetti psikoloġiċi fuqhom. F'Awwissu ta' sentejn ilu Charles Police weħel 6 snin ħabs wara li nstab ħati ta' korruzzjoni ta' minorenni fit-8 okkażjonijiet fil-waqt li Godwin Sherry intbagħat 5 snin ħabs fuq akkużi simili tal-li korrompa lil minorenni f'żewġ okkażjonijiet. F'Novembru tas-sena l-oħra l-Qorti tal-Appell ikkonfermat is-sentenza li ngħatat liż-żewġ ex-assassin. Fil-każ kien involut ukoll Brother Joseph Bonnet li llum huwa mejjed u l-każ tiegħu ġie preskritt.